Il-poeżija ta' Mario Azzopardi hija inċiżiva daqskemm ikkolurita, b'sens ta' ribellioni, ħireġ mix-xewqa għal aktar ġustizzja politika u soċjali u minn tiftixa ma taqta' xejn għas-sens fil-ħajja. Mario Azzopardi libes ħafna kbieber fil-karriera twila tiegħu. Kien poeta qabel kollox, kien ħassieb, kien kittib tal-proża, kien għalliem, kien pittur, kien involut fit-teatru, allura id-deriġa, xogħlijiet teatrali, waqqaf il-grupp Politeatru, mbagħad iktar tard kienet joħsib iċ-ċentru tad-drama. U allura libes ħafna kbieber, kien ġurnalista wkoll, ġvida kien vulkan baqbaq bil-kliem ħin kollu jnixxu fuq il-karta u kien bniedem voċiferu wkoll. Mario Azzopardi nistgħu nqisuh bla dubju li kien wieħed mill-ġganti tal-letteratura Maltija. Kien ukoll wieħed mill-pjonieri tal-din il-bitla forsi rivoluzzjonarja li saret fis-sittinijiet meta kien hemm dan il-grupp ta' żgħażagħ u rridu jagħmlu reazzjoni imma rridu jaġġornaw il-letteratura Maltija u hekk waqfu il-moviment Awmin Letterarju fl-1967 u rridu jiktbu fuq dak li kienet jinkiteb bażikament fl-Ewropa ta' żmienhom u fl-Istati Uniti u jimxu lil mill-moviment romantiku. Fil-poeżiji ta' Azzopardi nsibu esperimentazzjoni kemm fil-forma u kemm fil-kontenut. Ġifieri nibdew naraw il-vers grafiku, naraw dan it-ton konfessjonali, biografiku li kien popolarissimu dak iż-żmien. Naraw ir-riflessjoni fuq id-dbatija u juża ħafna il-grottesk biex jagħmel dan. Naraw ukoll poeżiji fejn jitkellem fuq dan il-vjaġġ fejn Mario jew il-persona tal-poeżija iqabbel ruħ ma' dan il-pellegrin li dejjem ifittex il-ħin kollu. Sbatax il-lejl ħares lejn brimba friżata f'kapsula tas-silġ. Il-poeta jkanta, il-verità tinsab f'dak li ma jeżistix. Il-brimba taħseb li mhux veru u tippreferi il-friża. 18 il-lejl, poeta jħares lejn il-brimba. Mario nagħta dan it-titlu tal-enfant terrib, ġifieri xi ħadd li sfida l-status quo. Mill-ftit li sirt nafu kemm meta kont l-università imbagħad wara l-università dan it-titlu ma tantx qisu kien jieħu gost bih, imma dan it-titlu qiegħed hemm u qiegħed hemm għal raġuni għaliex Mario Azzopardi kien wieħed mhux l-unika, imma kien wieħed mill-poeti mill-kittieba ta' żmienu li beda jisfida l-status quo. Forsi kien l-iktar wieħed voċiferu li għamel dan, ġifieri Mario Azzopardi dak li jaħseb kien se jgħidulek u se jgħidulek f'wiċċek mingħajr mistħija u forsi dan ma tantx kien jinżel tajjeb ma' ħafna min-nies. Ir-riċerka li għamilt dwar il-poeżiji ta' Mario għamilta fil-livell ta' Masters fl-2010-2012 u bat il-poesaġġi wieħed mill-kodba jismu il-Fabrikant tal-Marjonetti qabbiltu ma' xogħol ta' poeżija ta' Carl Schembri u fihom provajt nistħarreġ kif Schembri u Azzopardi jitkellmu u jiksru it-tabuż kemm lingwistiċi, ġifieri x'tip ta' lessiku qed jużaw, kif ukoll fit-temi, temi bħal sesswalità, l-ipokrazija reliġjuża, il-patriottiżmu fals, dak kollu li konna imdawrin bih kienu qed jippruvaw jaħsbu u jitkellmu dwaru. Saret ħafna riċerka fuq Mario Azzopardi,
b'mod partikolari fuq il-poeżiji tiegħu fuq temi differenti, imma bla dubju tista' ssir ħafna u ħafna aktar riċerka għax il-poeżija hija tant profonda li dejjem tista' tqajjem mistoqsijiet ġodda, tħares lejha minn angoli differenti. Jista' wkoll isir studji iktar fuq il-pitturi tiegħu, pereżempju, jew fuq ix-xogħol teatrali, jew fuq ix-xogħol tal-proża li kien indirizza lejn iż-żgħażagħ għandu daw it-tliet kotba Għalixja titkellem mill-imwiet, L-aħħar ġranet ta' Ċorni u Vampir li qishom daw it-triloġija ta' proża li kienu indirizzati b'mod partikolari lejn iż-żgħażagħ. Ġifieri ir-riċerka dejjem se jkun hemm bżonn. Jien m'għandix tessera, man George Santi tal-Ħnieżer Bejati, ninsisti fuq metru imqalleb. L-istrofi tiegħi perikolużi, jew xi ftit delużi. Il-faldrappa tiegħi tkun mingħajr emblema. Tkun imkemmxa blajja tal-lejl antik li rani nċedi ruħi lit-tajr tal-passa. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.